Inawgurati żewġ irsiset fil-Busket li kienu restawrati u allokati lil BirdLife u l-Federazzjoni Kaċċaturi nas-Saba u Konservazzjonisti rispettivament. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fuq il-post, is-Segretarju Parlamentari għal-ħarsin tal-Annimali Rodri Galdes spjega li r-razzett bl-isem tal-Bosk kien allokat lil BirdLife biex b'kollaborazzjoni mal-Gvern isir ċentru ta' riabilitazzjoni għall-asafar midruba. Dan huwa l-ewwel ċentru tax-xorta tiegħu billa li asafar selvaġġi li jkunu midruba jingħataw il-kura kollha neċessarja u bekk titnaqqas il-possibilità li dawn jitraqdu. Galdes qal li minn barra li se jiservi biex jikura dawn l-asafar, tal-bosk jiservi wkoll biex tkun bażi għal bird watching kif ukoll biex isiru riċerki u studji xjentifiċi oħra neċessarji. Minnaħa l-oħra r-razzett magħruf bħala tal-bal se jkun imaniġġjat mill-FKNK u se jiservi għal anijiet edukattivi u anki riċerka. F'dan ir-razzett l-FKNK se jimbuttaw temi ta' konservazzjoni fosthom l-inizjattiva biex introduċu l-barbaġan lura fil-kampanja Maltija wara nuqqas ta' diversi snin. Galdes fakkar kif ir-razzett tal-bal se jiservi wkoll ta' għodda edukattiva l-istudenti ta' skejjel li jiġu f'dawn inħawi waqt mawriet edukattivi. Se jiservi wkoll ta' bażi minn fejn se ssir riċerka dwar l-astronomija u osservazzjonijiet xjentifiċi oħra, fil-waqt li parti minnu se tinbidel f'mużew dwar l-istorja tal-kaċċa u l-insib f'Malta. Ir-restawr ta' dawn iż-żewġ binjiet storiċi li jmorru lura għal żmien il-Kavallieri huwa parti minn proġett ta' 600,000 euro finanzjati minn fondi Ewropej. Iż-żewġ irsiset huma mistennija li jiftħu għall-pubbliku sa massimu ta' 6 xhur oħra.